Deskritta bħala ping-pong il-pożizzjoni tal-Partit Nazzjonalista dwar il-bidliet fil-liġijiet tal-IVF. Dan wara li l-kellim tal-Partit Nazzjonalista Stephen Spiteri reġa' ddikjara li l-Partit Nazzjonalista jibqa' kontra it-test magħruf bħala PGTM fil-maġġoranza tal-każi. Test li jsir bilan li jkunu evitati kundizzjonijiet ġenetiċi serji ħafna li saħansitra jistgħu waslu għal mewt f'qasir żmien wara twelid. Meta ġiet biex tirrapporta d-dera ta' Spiteri fuq il-programm Extra, il-Malta Today rrapportat bit-titlu PN's Ping Pong on Embryo Genetic Testing. Quddiem dan kollu il-preżentatur f'Extra kellu jistaqsi mistoqsija sempliċi, anke jekk id-dibattitu dwar is-suġġett ilu li beda ġimgħat. Jekk qed tiffiksaw, intom għadkom ma taqblux li isir it-testing fuq l-imbrojun. Aħna ma naqblux ħlief f'eċċezzjonijiet partikolari. Il-Malta Today qalet li l-kellim tal-Oppożizzjoni mar paslura mill-pożizzjoni ta' Bernard Grech fil-Parlament, għalkemm Stephen Spiteri jgħid li hu u l-kap tal-Oppożizzjoni waslu l-istess messaġġ. Bernard Grech jew ma kienx ċar, jew inkella kienet iħalli daqsxejn ta' għażla. Jiġifieri inti qed tgħid, u korreġini jekk qed ngħid ċuċata, inti qed tgħid li intom m'intomx favur il-PGTM, intom qed tgħidu għandu jsir intervent qabel l-imbrojun. Qed nifhem sew jiena? Mela, qed tifhem tajjeb ħafna. Bekk għal Stephen Spiteri huma ma jaqblux ma dak propost mill-Gvern fit-8.9 minn 9 kundizzjonijiet li qed ikunu propost li jsiru testijiet tal-PGTM għalihom. F'kelma waħda kważi ma jaqblu ma' xejn. Mistoqsi jekk dan hux pass lura mill-pożizzjoni ta' Grech, Spiteri qal li le u li forsi hu qed jispjega aħjar. Forsi l-ispjega tiegħi hija aktar wiesa u qed tasal aktar. Biex jiġġustifika l-pożizzjoni tiegħu, Stephen Spiteri għamel referenza wkoll għal dokument li ħarġet l-Arċidjoċesi ta' Malta u l-persuni li ffirmawh. Filwaqt li ammetta li t-testijiet li qed ikunu proposti fil-bidla li resaq il-Gvern huma aktar preċiżi, għal darb'oħra insista li l-Partit Nazzjonalista mhux jaqbel mal-proposta fil-liġi.